It-tfal u żgħażagħ ma kinux jedew jilagħbu b'mobiles, tablets jew aġġeġġi elettroniċi oħra l-kol tal-istess għamla. Minflok kellhom bosta ġugarelli u logħob ta' daqsijiet u l-wien varji maħduma minn materjali differenti li spiss kienu jkunu akkumpanjati minn taqbiliet jew logħob bil-kliem. Logħob tradizzjonali Malti għandna ta' dawra durella. Meta jien kont żgħira kont nitkarapillhom biex tħallini nilgħab magħhom fejn triq gronijiet til-Mosta taħbad ma' triq it-Tolri, hemmhekk hemm biċċa wiesa kbira. U kienu jagħmlu t-tifla fin-nofs, u mbagħad jagħmlu l-ewwel ċirku, imbagħad jagħmlu t-tieni ċirku jdur bil-maqlub tiegħu u kollha jisfnu. L-ewwel ċirku jisfnu lejn ix-xelluk pereżempju, it-tieni ċirku jisfnu lejn il-lemin. Ir-raġuni li l-kavallier li jrid it-tfajla jibgħat il-paxxatore, l-ambaxxatur tiegħu biex iġiblu it-tfajla. U dan bl-ebda mod ma jkun jista' jidħol minn dawn iż-żewġ xrieki iduru kontra xulxin. Waqt li jisfru jkantaw x'irid il-paxxatore, irid tifla sabiħa, min irida din it-tifla? Anġio Angella, Anġio Kavele, Anġio Angella, Inġiro, Ancella Xebba, Inġiro Kavale, Kavalir. U il-paxxatore huwa il-ħuttab huwa riflessjoni tal-ħuttab fil-ħajja veru biex jiżżewġu dak iż-żmien kienu jibgħatu l-ħuttab għand missier u għom mit-tfajla. Xi eżempji tal-logħob tradizzjonali Malti jinsibu l-passju li naraw ukoll fl-iskejjel, jiġifieri għadu popolari f'xi kontesti għadu jintlab. Il-passju jagħmluh bil-ġibs billi jpinġu disa kaxxi forma partikolari mal-art. Imbagħad tibda l-logħba billi titfa' ġebla fl-ewwel kaxxa, taqbeż ġa kull kaxxa, imbagħad tiġbor il-ġebla intu ġej lura. Tibqa' sejjerek b'kull numru u min jasal l-ewwel sad-disa kaxxa jirbaħ. Il-ħabel li wkoll f'xi każijiet għadu jintlab mill-bniet għadu popolari, imbagħad insibu l-boċċi. Il-boċċi kienu aktar assoċjati mas-sobien għax il-bniet iktar kienu jilagħbu ż-żibeġ. Għall-logħba tal-boċċi kull ma trid tagħmel huwa li tolqod boċċa mir-ringiela jew minn ġo kaxxa mpiġġija mal-art biex tirbaħ dik il-boċċa jew boċċi li tolqod. Fost dawn l-eżempji hemm ukoll il-bżiżaq tas-sapun li m'għadix logħba popolari biex ngħidlek. Għall-bżiżaq tas-sapun kull ma jkollok bżonn ftit ilma bis-sapun u biċċa mqarrun u l-tfal kienu jieħdu gost jagħmlu l-bżiżaq u jew jifqawhom biex ngħidlek. Mal-logħob tradizzjonali spiss kien ikun hemm xi taqbila marbuta, ngħidu aħna ara ġejja l-mewta lik biex taqlik biex tixwik, ara ġejja ara waslet din id-daqqa minn tajjielek. U din kienet tintlab billi ikun hemm grupp ta' tfal, ikun hemm wieħed minnhom bajneh mottija u bdaru lejn il-grupp ta' tfal u irid jaqta' minn taħ id-daqqa. Issa dawn li ġabru dawn it-taqbiliet għandna il-Kassar Pulicino, għandna Antone Fattart, Guido Lanfranco u ġabru diversi taqbiliet. Logħba oħra wkoll b'taqbila iż-żunżana ddur id-dur li tingħatek, iż-żunżana ddur id-dur fuq il-bejt tal-kaċċatur meta tasal taħt il-mina tagħmel żin żunżan u bħala hemm ukoll xi varjanti. Kienet tintlab billi jkun hemm grupp ta' tfal forma ta' ċirku u jkun hemm persuna minnhom li tkun iż-żunżana li tibda ddur u meta mal-aħħar kelma jiġifieri ma' żann tagħti daqqa fuq persuna oħra u trid il-persuna l-oħra li tkun ingħatat id-daqqa trid tipprova taqbad liż-żunżana li kienet qabel. Sakemm ovvjament issib il-post tagħha. Jekk issib il-post tagħha tkun rebħet u tkun iż-żunżana dik il-persuna tkun għadha kemm qalat id-daqqa. Imbagħad għandna it-taqbil biex jitalmu n-numri. Pereżempju,
1 ta' Dun Ġwan, 2 il-Palas ta' Gvernatur, 3 iż-Żogra ta' Mari, 4 iż-Żogra ta' Fidol. U bekk it-tfal jitalmu n-numri. Imbagħad għandna biex jitalmu l-alfabet. A, B, C, l-iskutella bil-kafè. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.